Fil-Jum Internazzjonali tal-Persuni b'Żabilità tħabbar pass importanti brabta ma' riforma tal-qafas leġislattiv biex jiġu imsaħħa drittijiet tal-persuni b'Żabilità. Dan tħabbar Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia waqt il-Konferenza Nazzjonali organizzata mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Żabilità, is-CRPD. Din ir-riforma għandha lan li tagħti s-saħħa neċessarja lis-CRPD biex tieħu azzjoni konkreta kontra l-isfidi u l-inġustizzi li jaffettwaw il-persuni b'Żabilità, sistema b'saħħitha ta' nfurzar u aċċess aktar faċli għall-ġustizzja. Dwar dan ikkummentat il-Ministru. Biex aħna nkunu nistgħu naraw li s-CRPD kollha aktar snin dwar kif tista' taħdem imma wkoll numru ta' soluzzjonijiet kif il-pubbliku li jkun inġurjat fl-operat tul il-ħajja jista' jkollu redress minn panel li jkun speċjalizzat u wieħed ikun qiegħed jevita li jidħol il-qorti imma jsib rimedju fi strutturi ġodda. Dawn mhux biss jistgħu jordnaw rimedji prattiċi u finanzjarji, imma jistgħu wkoll jimponu sanzjonijiet kontra min jikser il-liġi jew jostakola il-ħidma tal-Kummissjoni. Dan filwaqt li għall-ewwel darba wkoll id-diskriminazzjoni kontra persuni b'Żabilità se tkun rikonoxxuta b'mod ċar fil-Kostituzzjoni.